Passi il bot mi Marsa Scala e torri ta San Tomas kif sammi kurat das min kollu tinduna lil Malti taħkas is-sersa ftit metri l-bot minnu u s-sib toqba tonda ġolat mimlija bi flixken injambottijiet karti u lanet u l-xorta ta' skart u slale braddejt u mniħri saddejt f'katakombi sibt ruħi kif tħalt dejn it-torri ta' San Tomas hemm bokka ta' katakombi sajrum dalla miswed ċombi fih bħalbi l-fanal swidda kemm għal kontra l-bombi fl-aħħar gwerra li tiftakar ommi din il-bokka ta' katakombi dejn it-torri ta' San Tomas. il-ġewa inkexkex bajnejja mberqin u hemm baġib kbir kelli nilma' skrizzjoni fuq ħajt bil-Latin kien qabar ta' żmien ir-Rumani qadim bil-mijiet kbar ta' snin kien mitfen ta' missirietna u issa sar mitfen tal-anet mafċin il-ħasra tiġik u jiddispjaċik bla ġir ta' xi wħud mill-Malti. Dejn it-torri ta' San Tomas hemm bokka ta' katakombi sajrum dalla miswed ċombi fih qalbi l-fanal swidda kien għal kontra l-bombi fl-aħħar gwerra li tiftakar ommi din il-bokka ta' katakombi dejn it-torri ta' San Tomas dejn it-torri ta' San Tomas hemm bokka ta' katakombi sajrum dalla miswed ċombi fih qalbi l-fanal swidda kien għal kontra l-bombi fl-aħħar gwerra li tiftakar ommi din il-bokka ta' katakombi dejn it-torri ta' San Tomas.